L-air show ta' din is-sena kellha titħassar minħabba l-maltemp li għamel tul il-jum tal-Ħadd. Din kienet l-ewwel darba li tħassret sa mill-1993 meta tellet l-ewwel edizzjoni. Joe Ciliberti, il-President tas-Soċjetà Maltija tal-Avjazzjoni, spjegalna x'wassal sabiex l-organizzaturi waslu għal din id-deċiżjoni. Komponent tar-riħ, għandek il-komponent tar-riħ li ġej lej in-nies u għandek illi bħalma minn dalodu sissa daqqa maltempata u daqqa le u daqqa riħ, allura jkun aktar sejf li jagħmilnek. Aħna l-antana kien li nagħmlu display bla dubju tajjeb, ħdimna li għal sena sħiħa u ridni għassiet. Ir-riħ u l-baħar qawwi kienu fatturi ewlenin biex titħassar l-air show. U waħda mid-diffikultajiet hija li waqt li tinkelmek bħalissa waħda mill-markers li kien hemm fil-baħar, ir-riħ qed iċaqlaqa. U dik hija l-marker li l-ajruplan ikun irid jara. Id-deċiżjoni ttieħdet b'konsultazzjoni mal-piloti. Tkellimna mal-piloti, tnejn minnhom biss kienu komdi li jtiru fuq il-baħar dan it-temp għax kieku fuq l-airfield għalunna konna nagħmluha, però huma affarijiet li aħna nasbu li safe, better safe than sorry. Ciliberti qalilna li sal-mument tal-intervista ma kien hemm l-ebda ħsieb jew pjan biex dak li ma sarx il-ħadd isir darb'oħra. Dan hekk kif kemm il-darba l-air show ma ssirx fl-aħħar tmiem il-ġimgħa ta' Settembru ma tista' ssir fl-ebda ġurnata oħra.